Kont taf li terz tal-baħar hu protett. F'żona mifruxa ma' Malta għawdex kemuna u kemunett. Illum pajjiżna jiftaħar bil-ħarsin tal-baħar, dar tal-klamar, lampuki, rizzi u qarnit, u li minna nieħdu l-ilma tal-vit. Ftit pariri se nagħtik biex il-baħar jibqa' jpaxxik. Attent kif tistat, taqbadx iż-żejjed, li taqbad u tarbieħ u għadnu b'mejjed. Tella fuq l-Instagram ix-tut perfetti u mela biksija bil-loqom tas-sigaretti. Kun responsabbli tħammiġ fil-baħar bil-plastik fil-wiċċ żgur mhux se tiftaħar. Jekk tista' tirriċikla, naqqas il-konsum, tarmiġ bla doċċ naddaf fejn tkun. Il-baħar jifriskana, jismana u jserraħna, jagħmilna gżira, jagħmilna dak li aħna. Biex il-baħar jifjorixxi, ikompli sosnina, nibżaw għalih biex hu jibqa' jipprovdilna.